Lilna jqisna bħala wlied. Lilna jqisna bħala wlied. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nżisħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, nġbarna biex niċċelebraw l-Ewkaristija, ninsabu issa fi żmien ta' matul is-sena, u għalhekk il-Mulej qed jistedinna biex nidħlu iktar fil-fond jagħtina dan iż-żmien mingħajr ħanejdu hekk nsejħulu ta' matul is-sena, jiġifieri mingħajr festi kbar, ħansejħulu hekk, biex imma nidħlu iktar fil-fond tal-misteri li konna ċċelebrajna, li ċċelebrajnu xek, biex nifhmu dejjem aktar il-qawwa ta' Ġesu. Li Ġesu dak li twielet għalina, dak li dera għalina bħala s-Salvatur, jinsab fostna, jaħdem fostna, jaħdem f'qalbna u jaħdem permezz tagħna. Jew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int salvazzjoni ta' min jittama fejk, Mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħuna Joseph Muscat. Nitolbu. Fil-ħniena tiegħek Mulej, għati widen għat-talbum li tagħna, għamil li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkompluh sal-aħħar b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Iżrael ħareġ biex jitqabad mal-Filistin u waqfu l-kamp tagħhom f'Eben Ezer u l-Filistin waqfuh f'Afek. Il-Filistin tqasmu quddiem Iżrael u ħadet ġlieda sewwa. L-Iżraelin tħarbtu quddiem il-Filistin u sfaw midruba fir-raba xi 4,000 raġel. Meta il-poplu reġa' daħal fil-kamp, ix-xjugħ ta' Iżrael staqsew: għaliex il-Mulej ħarbatna llum quddiem il-Filistin? Ħanġibu minn Silo l-arka tal-patt tal-Mulej u tiġi f'nofsna u ssalvana mill-edewwa tagħna. Il-poplu bat iġib minn Silo l-arka tal-patt tal-Mulej tal-eżerċti li qiegħed fuq il-kerubini. Mal-arka tal-patt ta' Alla kien hemm iż-żewġ uliet ta' Eli, Ħofni u Finħas. Malli l-arka tal-patt tal-Mulej waslet fil-kamp, l-Iżraelin kollha qajtu qajta kbira, hekk li teżżet l-art. Il-Filistin semgħu il-ħoss ta' dik il-għajta u qalu: x'inhu dan il-ħoss ta' din il-għajta fil-kamp tal-Ebrej? U saru jafu li l-arka tal-Mulej kienet waslet fil-kamp. U l-Filistin beżgħu għaliex kif qalu ġie Alla fil-kamp. U qalu: ja ħasra għalina, qatt ma ġrat ħaġa bħal din sa issa. Ja ħasra għalina. Min se jeħlisna minn id dawn l-allat qawwija? Dawn huma l-allat li ħarbtu l-Eġizzjani b'kull xorta ta' kastigi fid-deżert. Għamlu l-qalb
u kunu rġiel Filistin, ħalli ma taqgħux il-sira tal-Ebrej bħalma kienu huma l-sira tagħkom. Kunu rġiel u tqabdu. Il-Filistin tqabdu u l-Iżraelin tħarbtu u kulħadd ħarab lejn l-għarix tiegħu. Kien hemm tħarbita sħiħa u minn Iżrael waqgħu 30,000 raġel mal-fanterija. L-arka ta' Alla nqabdet u mietu ż-żewġ ulied ta' Eli, Ħofni u Finħas. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wieġbu, eħlisna mulej f'ġieħ it-tieba tiegħek. Mulej, issa warrabtna u ċekkintna, m'għadekx toħroġ mal-eżerċiti tagħna. Ġaltna nduru lura minn quddiem il-għadu, dawk li oboduna ħatfulna ħwejjiġna. Waqqajtna għaż-żebblieħ tal-ġirien tagħna, aċċajt u tkasbir ta' dawk ta' madwarna. Ġibtna fil-sin il-ġnus u l-popli jħarsu lejna u jħarku rashom. Għax intriqet Sitt tiegħi, stembaħ la twarrabnix minn għal dejjem. Għaliex taħbi wiċċek minna? Għaliex tinsa id-dwejja u t-takkis tagħna? Inqumu bil-wifqa. Ġesu xandar l-Evanġelu tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mark u djufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes kont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa. Inxteħet arku btejħ qudiemu u qallu jekk trid tista' tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena Ġesu mettidu fuqu messu u qallu irrejt kun imnaddaf u minnu fih il-lebra marritlu u ġismu ndaf u widbu bisħieħ batu malajr u qallu qis li ma tgħid xejn lil ħadd. Iżda mowruri ruħek lil qassejs u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordnalek Mosè biex tkun lek ta' xhieda. Iżda dak meta telaq beda jxandar ma' kull imkien u jxerret l-aħbar. Hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' iżjed jidħol bid-der imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdejh nies minn kull imkien. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Eżħuti jekk xi ħadd minna, jalla il-kol kemm aħna, irridu nagħmlu qabża ta' kwalità fil-ħajja spiritwali tagħna. Ovvjament il-quddiesa anke ta' kuljum għal min jistgħu tqarbina eżħuti, però xi ħaġa importanti ħafna wkoll hija dik li nsejħula il-meditazzjoni tal-kelma t'Alla. Jiġifieri li l-ewwel nett nħeġġiġkom ħafna biex fid-djar tagħkom toħolqu ħansejħilha kappella tad-dar. Issibu post hekk x'imkien għall-kwiet u tiddedikaw ħadd-talb. Ikollok mejda żgħira bil-salejb, kurċifiss, statwa tal-Madonna, il-Bibbja, xema,
xi forsi kotba ta' talb jew santi bit-talb oħrajn li tixtieq inti jsiġġu komdu jew tnejn. Eżis ħuti kemm importanti anke dik li tixel xema. Mhux għal Alla imma għalina. Tenna dawn l-affarijiet meta mbagħad il-ġisem u l-moħħ jidrom. Int meta fiżikament toqrob lejn dan il-post, moħħok iħejjik għat-talb. Moħħok jidra jħejjik għat-talb. Il-meditazzjoni tal-kelma tal-Alla hija sempliċi imma tagħmlilna ġid inkredibbli. Illum hawn ħafna mezzi, anke kotba bil-qari ta' kuljum, u wieħed jaqbad dal-qari u tibda taqra. Smajtu l-bieraħ Samwel x'qallu lil Mulej tkellem Mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U qabel tibda taqra trott is-salib u tgħidlu tkellem Mulej għax il-qaddejja tiegħek qiegħda tisma'. U tibda taqra bil-mod u x'in tħossu l-Mulej qed ikellmek b'xi sentenza jew frażi jew kelma tieqaf u tkompli tirrifletti. Dan joħodlok forsi kwart 20 minuta. Forsi x'in wieħed jidħol fil-font iktar anke nofsija. Il-meditazzjoni tal-kelma tal-Alla żisħuti minn żmien twil ħafna jissuġġerwilna l-qaddisejn u tagħmlilna ġid kbir ħafna. Tagħmlilna ġid kbir ħafna. Illum pereżempju smajtu l-ewwel qari. Qegħdin naqraw l-ewwel ktieb ta' Samwel u x'hekk. Smajna s-sejħa ta' Samwel kif tnissel miraklu ħanajtek għax ommu ma setax ikollha tfal. Mbagħad jiġi imur fit-tempju jsejjaħlu Alla. U llum għandna din il-ġrajja tal-poplu tal-Alla fil-ġlieda tiegħu mal-Edewwa l-Filistej u t-telfa tal-poplu tal-Alla. Il-poplu tal-Alla qafda fl-arka, qafda fil-qawwa tal-Alla fl-arka. L-arka mhux ta' Noe qegħdin nitkellmu hawnhekk. L-arka kienet kaxxa tal-injam, imnaqxa sabiħ miksija bid-deb li fija kien hemm l-iktar oġġetti jeżis tal-poplu tal-Alla. Kien hemm reċipjent bil-manna, kien hemm it-twavel tal-liġel Alla tal Mosè, kien hemm il-baston li bih Mosè kien jagħmel il-mirakli. Għall-poplu tal-Alla din kienet tfisser il-preżenza tal-Alla f'nofsu. U meta nbena t-tempju, il-poplu tal-Alla poġġa din fil-qaddis tal-qaddisejn u għalih kienet tfisser Alla preżenti f'nofs il-poplu. Il-poplu ġab l-arka u ttama li se jirbaħ il-battalja minħabba l-preżenza tal-arka. Però għamel żball kbir il-poplu għax Alla ma kienx preżenti f'qalbu. Pereżempju interessanti jismew dawn iż-żewġ titfal ta' Eli, Ħofni u Finħas, li l-kelma tal-Alla tgħidilna li ma tantx kienu jibżgħu mill-Mulej. Kellhom l-Alla fuq f'ommhom imma Alla ma kienx f'qalbhom, anke Eli għamel li żbalji widnu biet tiegħu, eżis ħuti. U allura dil-kelma tal-Alla tgħallimna li jekk aħna nserħu rasna x'għandna knejjes sbieħ u nserħu rasna x'aħna nsara, imma ta' f'qalbna ma jkollniex ix-xewqa, ix-xewqa li l-Mulej jkun l-iktar ħaġa importanti tal-ħajja tagħna, eżis ħuti nkunu qegħdin nqarqu bina nfusna. Nkunu bħal melħ li qata' u bħal dawl moħbi, nkunu nsara ta' biċċajt. Il-bieraħ fl-uffiċċju tal-qari aħna s-saċerdoti qrajna lezzjoni minn kitba ta' Sant Irenew. U qalilna sentenza li vera laqtitni. Taf x'qalilna? Il-fidi vera tfisser. Ix-xewqa ġenwina li tagħmel ir-rieda tal-Alla. Mena jekk jiena nserraħ rasi bil-knejjes, jekk jiena nserraħ rasi bit-talb li ngħid, anke bil-quddiesa li mmur, imma fil-fond ta' qalbi, fil-ħajja tiegħi ta' kuljum, jiena ma nagħmilx ħilti biex nagħmel ir-rieda tal-Alla, li nwarrab id-dnub u l-ħażen u ngħix dak li jrid minni Alla jiena nkun nitlef kollox bħal poplu tal-Alla li fil-battalja tiegħu mal-għadu serraħ rasu bl-arka u spiċċa tilef l-arka wkoll. Spiċċa tilef l-arka wkoll. U ħafna pajjiżi anke l-knejjes tilfuta. Tilfuhom mhux għax ġie xi għadu farrakhomlhom, tilfuhom għax il-poplu tilef il-fidi. U l-knejjes jispiċċaw qegħdin jinbiegħu u jispiċċaw ħwienet u jispiċċaw. Eżis ħuti, jekk Alla ma jkunx f'qalbna, jekk Alla ma jsirx l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja tagħna. Eżempju ta' dan għandna l-Vanġelu tal-lum kemm hu sabiħ, eżis ħuti. Ma nafx
taqblu x'miegħi ma naħseb li taqblu ngħidilkom li Ġesu bedel l-istorja tal-bniedem hawnhekk ta'. Ġesu bidel l-istorja tal-bniedem. Ħadd fl-istorja kollu magħna ma bidel il-ġraj uman iktar minn Ġesu żgur. Taf kif kienu stmat l-imġidmejn fi żmien Ġesu hux? Kienu misħutin minn Alla skont il-poplu ta'. Alla kastighom tad-dnub tagħhom jew tal-antenati tagħhom. Kienu kulħadd jibża minnhom, jikkundannhom maqtuwej mill-komunità. Jara l xi ħaġa l-Ebrus jgħix fl-għerien, jara l xi ħaġa jibda jgħajjat mill-bot imniġġes. Kien bniedem mhux maħbub. Bniedem ikkundannat. U dan jersaq lejn Ġesu u jgħidlu dik is-sentenza li tkexkixni tqabbadni l-bart. Jekk trid tista' tfejjaqni. Irriflettu ftit fuq għax jiġifieri. Tafx qed jgħidlu? Qed jgħidlu dak li d-dinja kollha, dawk li t-tobba kollha tad-dinja ma jistgħux jagħtuni. Dak kien tista' tagħtihuli mhix ċajta eżiż ħudi ta'. U Ġesu jgħidlu rejt kun imna. Ġesu messu. Intom tafu x'jiġifieri. Dak li d-dinja kollha kienet tgħidu itlaq lem tbija tinqata' għax tmarradni lili u titfa' s-saħħa li hemm fuqek titfaħħa fuqi. Ġesu mettidu messu. Dik imħabba eżiż ħudi. Jien li qabadni l-bar dal-Vanġelu. U Ġesu hekk jaħmel magħna ta' ma jitqażżis id-dnub tagħna. Il-marda tal-ġdiem bdiet tirrappreżenta dak li tagħmel fil-ġisem kif tħassru l-ġisem meta l-bniedem ikun għadu ħaj. Saret simbolu ta' dak li jagħmel id-dnub fil-qalb tagħna. Imma jekk aħna nersqu lejh u ngħidulu dik l-istess kelma, jekk trid tista' tfejjaqni bil-fidi ta' dan il-bniedem qarf ftit minna. Ġesu jfejjaqna ta'. Imma mbagħad Ġesu għamel żball. Allu tgħid il-ħadd, kif tista' bniedem li kien ikkundannat f'dik il-ħajja u jispiċċa meħlus. Ġesu jgħidlu tgħid xejn il-ħadd, ma sopportiex, ma kien. U beda jxandru ma' kull imkien. U skur għamil esperjenza bħal dejk tal-imħabba talla, eżiż ħuti. U hekk jiġrilna aħna meta niltaqgħu ma' Ġesu bis-serjetà. Mena il-kontrast ta' dak il-poplu li Alla ma kienx f'qalbu. Kien fl-arka ma kienx f'qalbu. Huwa dan ir-raġel imġiddem. Li Alla forsi il-poplu kien jikkundannah ma kellu l-Alla f'qalbu ħafna iktar mill-poplu li forsi kien jiġri lejn it-tempju. Ejjew eżiż ħuti lil-mulej illum nitolbuh hekk li nħallu l-kelma talla tkellemna. Dik il-meditazzjoni tal-kelma talla. Meta nieqfu nirriflettu fuq dawn il-mumenti tant sbieħ u tant qawwija li Alla jagħtihomna llum issa. Dak li jagħmel Ġesu ma' din il-Lebrus, Ġesu jrid jagħmlu miegħi u miegħek. Jekk jien ikolli mqarf ftit minn dik il-fidi ta' dan il-Lebrus u nersaq leħ u jien ukoll b'fidi kbira ngħidlu jekk trid mulej tista' tfejjaqni. Kjoġobkom qumu bil-wieqa. Il-kelma talla li għadha kemm ġiet imxandra lilna tgħidilna li l-mulej għandu l-qawwa li jġedded kollox. Nitolbuh u ngħidulu ġeddidna mulej bl-ispirtu qaddis tiegħek. Flimkien? Mulej mmexxej lill-Knisja tiegħek jew tħabbar lil bnedmin kollha it-tama li tiġi biss minn għandek. Nitolbu ġeddidna mulej bl-ispirtu qaddis tiegħek. Mulej seddaq fil-ħidma tagħhom lil dawk li qegħdin jaħdmu bla qiegħda biex jeliminaw kull xorta ta' emarġinazzjoni fost il-popli. Nitolbu ġeddidna mulej. Mulej kompli fejjaq l-imġidmejn tal-lum u għallimna nuru solidarjetà mal-bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd. Nitolbu ġeddidna mulej. Mulej jagħti lil din il-komunità li tfieq mill-mart tal-egoizmu, tal-insensibilità u minn dak kollu li mhuwiex sabiħ u safi. Nitolbu ġeddidna mulej fl-ispiritu qaddis tiegħek. Ħankomplu nitolbu għal paċi fid-dinja. Min qalbi nitlobkom ejjew nitolbu biex aħna l-Maltin u l-Lawċin li għandna ħafna knejjes sbieħ ma nserħux rasna bil-knejjes sbieħ.
Nserħu rasna jekk ikonna lil mulej f'qalbna ta' bilħaq. Dak huwa l-importanti. Fiskiet nofru t-talba tagħna lil mulej. Atina mulej, li nġibu ruħna bħal aħwa fi Kristu sabiex imnatfejn mill-ħażin tagħna, inħabilku biex ngħinu lil qajrna kif għallimna bil-kelma u l-eżempju tiegħu Ġesu Kristu Sidna li jumbierak għal dejjem. Amen. Samaħajtu lilek ofraħu sali. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamli bija nitqazzu u naqilhom minn għandek il-ġejt li nitolbuk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejt tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja, nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewent mulej, jent lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa il-Jown 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħuna Joseph Muscat. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħut aħna msejħin mhux biss biex b'mod personali inħossu dik Ġesu qed imiss il-qalb tagħna kif smajna fil-Vanġelu, imma Ġesu permezz tiegħi u tiegħek irid imiss il-qalb tal-bniedem batut. L-imħabba tagħna eżis ħut. L-imħabba tagħna tagħmel il-mirakli. Tagħmel il-mirakli meta bniedem iħossu maħbub, anke fiżikament illum nafu li l-fejqan isseħħ ħafna iktar malajr u ħafna iktar aħjar. Xi drabi jsiru l-mirakli sempliċement bl-imħabba. Ejjew għalhekk lil Ġesu llum ngħidlu miss qalb il-bniedem batut permezz tiegħi. Tini l-opportunità li nwassal l-imħabba tiegħek għand il-batut kif smajna fil-Vanġelu tal-lum biex imbagħad il-grazzja tiegħek taħdem f'dik il-persuna timlija bil-ferħ kif smajna fil-Vanġelu. Ejjew ngħidu t-talba tal-missier ngħiduha b'xewqa ta' bilħaq li aħna wlied Alla, aħna ħwa ta' xulxejn u nkunu għal xulxejn dak li Ġesu kien għall-Ebrews kif smajna nkunu għal xulxejn. Nħallu lil Ġesu imiss qalb il-bniedem permezz tagħna. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla ħenna għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen
żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitkellmu u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Ngħidulu grazzi bil-qalb l-Mulej Jeżus Ħuti għal din l-Ewkaristija, l-kelma tiegħu tant qawwija tal-lum. Inqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, u aħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, u aħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, u aħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti ġġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li togħġbok bi Kristu Siedna. U ħanejdu 3 Avumarijiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar, nixtieq noffrihom illum l-ewwel qabel kollox għal dawk li jaħdmu mal-Lebrużi. Kenna qaddisin kbar li ħadmu mal-Lebrużi ta' St. Charles de Foucault, St. Damien of Molokai, fitxu l-ħajja tiegħu sabiħ immens, u qaddisin oħrajn li ħad Mother Teresa, ovvjament Santa Teresa ta' Kalkutta. Nixtieq nitlob ukoll għal dawk kollha li jaħdmu mal-morda biex iħossu li mhux il-mediċina biss tfejjaq, imma l-qawwa talla u l-imħabba huma l-aqwa fejħan.
meta l-marit iħossu maħbub, iħoss il-preżenza ta' Ġesu, żgur li hija l-aqwa mod li bih ifieq il-marit. Ejjew nitolbu għal dawk kollha, nurses, tobba, speċjalisti, infermiera, kulħadd, kull min jaħdem mal-morda b'xi mod jew ieħor biex il-mulej jimlilhom qalbhom bl-imħabba u biex dak li jagħmlu iħossuhom qed jagħmluh ma' Ġesu stess. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.